Insemmilkom jiena Karl Xkempi nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmienna. Illum għandna awtur ta' romanzi u novelli, poeta u espert tal-edukazzjoni li ħalla Malta għal Kanada ħafna snin ilu, imma baqa' jirritorna u baqa' qrib ta' pajjiżu iktar u iktar f'dawn l-aħħar snin. John Peter Portelli, merħba fuq il-podcast. Grazzi, Karl, u nsellem ukoll dawk li qegħdin jaraw din il-podcast. John, jiena bħalek ħallejt Malta ftit ta' snin ilu, inti lek iktar, u bħalissa ninsab Nairobi il-Kenja. Inti naf li ħallejta ħafna żmien ilu, imma bħalissa tinsab Malta u xek fej qiegħed bħalissa. Iva, jiena bħalissa qiegħed fil-flat tiegħi fl-Erdeli, faċċata kważi tal-iskola ta' Santa Monica. Dari kont nara l-imdina, issa minħabba dal-qabex torrijiet ma nistax nara l-imdina. John, inti lek ħafna li tlaqt Malta. Kemm sarlek issa? Tlaqt Malta fit-18 ta' Wissu 1977, jiġifieri 46 sena jekk qed nozzo u nofs. Ekku. U issa nitlu fija wkoll għax inti hemmhekk bnejt karriera fl-edukazzjoni, kont diġà għallim Malta milli nafu rajt dwarek u mbagħad komplejt karriera sal-professorat akademika fil-Kanada. Però qabel nimxu għal dak il-faċċata tiegħek. Inti awtur prolifiku, tikteb minn poeżiji sa novelli, romanzi bl-Ingliż u bil-Malti. Kif tikteb inti l-ewwel nett? Kif u x'ritwal għandek biex tikteb? Okay. Mela, ħalli nkunu eżatti. Jiena il-letteratura niktibha dejjem bil-Malti. U mbagħad meta jkun hemm bżonn u naħseb hemm bżonn, jew naqleb xi affarijiet jiena għall-Ingliż, jew nkella nqabbad nies oħrajn beħlas biex jaqilbuli għall-Ingliż. Nikteb bil-Malti mhux għax ma rridx nikteb bl-Ingliż. L-xogħol akademiku, l-11 il-ktieb li ktieb u Dollar Creekly, eċetera, huma kollha bl-Ingliż. Imma jiena rrid nagħmel statement politiku favur il-lilsien Malti. Allura għext fejn għext nikteb fuq xiex nikteb ir-romanz, poeżiji, novelli. Għandi wkoll xi One Act Plays li qatt ma ppubblikajt, essays, letteratura nikteb biss bil-Malti. U anke l-intervisti barranin saqsuni minn għax ma tiktibx bl-Ingliż. Tajjeb, allura mbagħad nieħu dik l-okkażjoni biex nagħmel eżattament dan l-statement politiku. Għajb kbir li ħuti Maltin jagħtu il-Malti bis-sieq. Għalli, minn fejn ġej dan il-bżonn għall-statement politiku tiegħek, John? Huwa bżonn li jiena ħassejt minn mindu kont żgħir. Jiena bdejt Form 1 is-sena tal-Indipendenza 1964. U niftakar sew fl-iskejjel irridu u ma rridux irridu nkantaw l-innu tar-Reġina, bir-rispett kollu lejn ir-Reġina. U niftakar sew anke ta' 10 snin fl-iskola aħna li konna sovversivi flok konna nkantaw God Save the Queen, konna nkantaw God Shave the Queen. U ħadd ma kien iwaqqafna. Issa, jiena mort fi skola Malta minn Form 1 sa Form 5 u jekk kienu jaqbduni nitkellem bil-Malti kienu jtuni penitenza. U jiena din kont nara u għadni nara l-ikbar inġustizzja. U huma kienu jgħidulna għal-ġid tiegħek. Issa jiena il-ġenerazzjoni tiegħi tlajna nitkellmu 3 lingwi fl-istess ħin. Il-Malti id-dar, għalkemm missieri kien tabib, nollilu l-kappell, id-dar dejjem bil-Malti nitkellmu u dejjem ħeġġiġna nitalmu, niktbu nitkellmu bil-Malti. Fuq ir-radio
konna nitalmu t-Taljan, u mbagħad fl-1961 daħal it-television u kull ma konna naraw ir-Rai, allura komplejna nitalmu t-Taljan, u l-iskola minn età żgħira dejjem l-Ingliż. Jiġifieri aħna ġenerazzjoni li mhux kontra li nitalmu lingwi differenti, anzi, konna naraw il-ħtieġa li nitalmu lingwi differenti, imma li ma ħallukx fl-iskola tesprimi ruħek għalmenu f'ċertu momenti bil-lingwa tiegħek, jiena dejjem ħassejta li kienet oppressjoni enormi. John, ħanwaqfek sekonda fuq. Fimtek, però interessantissimu da li qed tgħid li inti kellek mela skola, kienet qed nimmaġina skola tal-Knisja, skola privata? Kienet skola tal-Knisja. Skola li qed twaqfek milli titkellem bil-Malti, kif niftakar anke l-ommi tgħid meta kienet il-college, training college biex issir teacher pereżempju. Però llum għandna ċensiment li qed jikkonfermalna illi madwar kwart ta' tfal Maltin jitkellmu biss bl-Ingliż, dik jew jekk mhux biss almenu hija lingwa ewlenija f'ħajjithom li di qatt ma kienet daqsa kbira qabel konna ngħidulhom dik is-sezzjoni tan-nies biex ngħidu hekk tal-PP li issa saret beyond ħaġa fenomenu ġdida mingħajr m'hemm l-ebda jew kważi sa fejn naf jien m'għadniex daqstant f'sitwazzjonijiet fejn skejjer qed iwaqfu lin-nies milli jitkellmu bl-Ingliż bil-Malti, imma iktar naħseb żvilupp ta' kif teknoloġiku, forsi ma nafx deteriorazzjoni tal-politika edukattiva, nuqqas ta' viżjoni, nuqqas ta' riżorsi li mhux qed iħabbtuha mal-internet pereżempju fejn għandek lingwaġġ dominanti l-Ingliż. X'taħseb inti? Jiġifieri ġejna kważi dorna ċirku sħiħ għal inti kellek għalliem qed jgħidlek titkellimx bil-Malti, illum għandna l-ħadd jgħidilna titkellimx bil-Malti, però għandna kwarta tfal li mhumiex jitkellmu bil-Malti. X'inhi din? Mela ħanamela ċara, jiġifieri jiena m'iniex kontra li nitalmu l-Ingliż u nitalmuh sewwa. Mhux hekk. Naħseb li dik kienet ċara ma ħankun ċarissimu biex ħadd ma joqgħod jgħid li jien kontra l-Ingliż. Jew kontra xi lingwi oħrajn. Jiena itallimt 6 lingwi, inkluż l-Arbi, okay? Mela, għax rid jien, għax nemmen illi aktar ma naf lingwi, aktar ħanejn lini u aktar nista' nagħmel xogħol tajjeb fid-dinja. Mela, dik waħda. It-tieni bir-rispett kollu kważi 60 sena wara l-indipendenza, għadna nazzjon kolonjali. Issa dina dal-aħħar kien hawn xi politikanti li tkellmu qalu li Malta hija xempju ideali tal-post-kolonjaliżmu u ejja fġieħ il-marell. Ħankunu sinċiri. Għadna bir-rispett kollu forma mentis kolonjali. Jekk tara s-sistema edukattiva bbażata fuq l-eżamijiet, bbażata fuq ċertu disċiplini li huma bir-rispett kollu. I mean, anke kif titmexxa l-università, kif jitmexxew ċertu istituzzjonijiet, għadna b'xorti ħażina nazzjon kolonjali. Okay? Qabel ma jirnexxielna noħorġu minn din il-forma mentis, ħanibqgħu hekk. Issa jiddispjaċini ngħid illi l-għadu ewlieni jiġifieri il-kapitaliżmu sfrenat, l-individwaliżmu sfrenat u n-neoliberaliżmu ma jgħinux biex wieħed joħroġ minn din il-forma mentis kolonjali għax in-neoliberaliżmu mhuwa xejn ħlief forma kolonjali tal-Anglo-Sassoni. Jiġifieri jiena nemmen il-liberalizmu Ingliż u Amerikan, jiġifieri tal-punent, il-liberalizmu tal-punent, il-liberalizmu tal-EU ukoll bir-rispett kollu, iwellet in-neoliberalizmu. U jiġifieri iwellet il-kolonjaliżmu. Ma nistgħux ninsew illi dawk in-nies illi waqfu l-liberalizmu Ingliż kienu l-ikbar nies illi kienu imdaħlin fl-iskjavitu tas-Suwed. Jiġifieri dawn huma fatti storiċi li ħadd ma jista' jinnegahom imma importanti li niftakruhom. Però naħseb irridu wkoll nerfgħu ftit ir-responsabilità tagħna kif kont qed tgħid instess illi mela aħna għandna gvern, għandna awtoritajiet, suppost indipendenti, suppost imħallsin mit-taxxi tagħna
u m'hemm l-ebda viżjoni li tippreserva u tmexxi l-lingwa Maltija fost il-komunità Maltija li. Ara, uffiċjalment hemm policies favur il-Malti, imma imbilli jkollok jiena tal-limt mhux biss mill-ħajja ta' Malta, ma anke mill-ħajja ta' barra minn Malta. Il-Kanada iddikjarata bħala waħda mill-aqwa demokraziji u hija uffiċjalment iva, imma meta wieħed jgħix hemm u jara l-inġustizzji razzjali li għadhom jeżistu l-Kanada partikolarment lejn is-Suwed u partikolarment lejn il-popli indiġeni Kanadiżi, wieħed iġib ħajneħ wara widnejh. Issa mhux qed ngħid immaqdar il-Kanada u ngħid m'hemm xejn tajjeb il-Kanada, le mhux hekk qed ngħid, imma li qed ngħid huwa il-policies u l-Kostituzzjoni biss ma tiswa xejn jekk m'hemmx ir-rieda politika ta' min qed imexxi u tal-poplu biex dak li ngħidu li nemmnu fih nagħtuh fir-realtà. Għalik, John, il-kitba, ġifieri il-kitba bil-Malti hija wkoll mezz ta' kif iżżomm lilek innifsek marbut ma' pajjiżek minn dik id-distanza bħala immigrant. Iva, mingħajr dubju, jiġifieri jiena bdejt nikteb meta kelli 16-il sena. Bdejt nikteb il-poeżiji, mbagħad kont nikteb l-essays, mbagħad ktibt one act plays, mbagħad ktibt novelli, u bqajt nikteb, kelli ktib illi Alla jaħfirlu Oliver Friġġieri kien għamil id-daħla, kien jismu l-Ijan, ħattu l-Express, ħallast 20 lira, dak iż-żmien ma kienx hemm pubblikaturi bħallhom, qegħdin ngħidu 1977 fis-sajf, ħattu l-Express, ħallast 20 lira. Ġimagħtejn wara mort għand l-Express, qedlu sabiħ, għalli l-ktib ġib oħra joħroġ, qedlu waqaf kollox, qedlu ma rridx noħorġu. Għalli jiġifieri, qedlu ħallas li qedlu żomm il-flus, ma rridx noħorġu. Għaliex? Qedlu jien ħansifer ma rridx naf aktar, daqshekk. U Oliver miskin baqa' skantat, ma qalli xejn qatt, insomma. U mbagħad ma ppubblikajtx aktar, bqajt nikteb u ppubblikajt mbagħad fl-2001. Sintendi, meta jiena tlaqt mingħajr dubju il-fatt li jiena bqajt nikteb bil-Malti u l-ittri li ktibt l-ommi u l-missieri u l-ħuti u l-itsijiet kienu dejjem kollha bil-Malti. Issa. John, ġifieri inti għamilt 30 sena more or less tikteb u ma tippubblikax milli qed nifhem jew ftit inqas minn 30 sena. Kont nippubblika kultant, kont nibgħat f'xi gazzetti Maltin, kont naqleb xi ħaġa l-Ingliż u nippubblika f'xi magazzini Kanadiżi, imma b'xorti ħażina, illum ngħid b'xorti ħażina, ix-xogħol riġidu dejjaq akkademiku ħakimni u ma tanix l-ispazju biex nifoka aktar fuq il-kitba letterarja. Fl-aħħar 10 snin tal-karriera tiegħi ma niddejjaqx ngħid u jekk qed nikkritika lili nnifsi u lil ħadd aktar, wara li ppubblikajt dawk il-kotba kollha u l-artikli kollha akademiċi ġejt għall-konklużjoni li l-akkademja liberali hija vojta, kważi ma tiswa xejn biex tbiddel id-dinja, u ddeċidejt illi bqajt nikteb xi ħaġa akademika, l-aktar nikteb ma' studenti biex ngħinhom jagħmlu isimhom l-ewwel huma qas irrid nagħmel ismi jien xi purtani. U mbagħad iffukajt fuq il-kitba letterarja u mbagħad hemmhekk ħareġ ir-romanz, ħarġu n-novelli, ħarġu 6 kotba ta' poeżiji, eċetera, eċetera. Jiġifieri jiena ġejt sekonda, John, xawek tajdenna affarijiet kbar. Ġifieri inti u biżna ftit, ġifieri inti tlaqt minn Malta sewwa fis-77 jew xi ħaġa. Fis-18 ta' Wissu 1977. Segwejt karriera akademika li għadek tittajdenna dwarha u mbagħad ftit snin wara, 20 ta' snin wara, tħoss illi dika ma kienitx il-fulfillment li kont qed tfittex, ġifieri l-bidla għax inti għal min ma jafekx jeħtieġ ngħidu li inti ħassib xellugi, apparti li inti espert fl-edukazzjoni, inti ħassib xellugi progressiv li naħseb anka barra minn Malta kbirt iżjed f'dik it-tradizzjoni ta' xellug fl-edukazzjoni, Paolo Freire, biex ġifieri tradizzjoni qawwija. Cornel West.
eccetera. Iva. Eżatt. Għajdilna ftit ġara hemmhekk. Inti tlaqt Malta għaliex tlaqt Malta? So jiġifieri jien Xellugi mingħajr ebda apoloġiji, jiġifieri, okay? M'għandu jsir l-ebda apoloġija, assolutament. Malta la kont membru tal-Partit Laburista laqas tal-Partit Nazzjonalista, kont membru tax-Xirka Ġustizzja Soċjali u ngħidlek kemm qlajna fuq rasna għax konna Xellugin aktar minn tofta dak iż-żmien. Insomma, dak kien żmien ieħor. Mela, xi darba nitkellmu fuq għalik. Inti saqsejtni issa rġa' fakkarni għax ninsa. X'ġalek titlaq minn Malta. Minn Malta, ara, jiena minn dik kelli 15-il sena għamilta taħħalta f'moħħi illi l-aħjar għalija li nitlaq minn Malta. Okay? Jiena l-iskola fl-aħħar sena weħilt minn kollox. Okay? Ġifieri dak li ngħidulhom il-GCEs weħilt minn kollox u xi ħadd taref mhux se noqgħod ngħid min minn barra l-iskola qalli jibni inti tajjeb biss għall-ħruq. Dana kien l-1969. Is-sena tal-progress suppost għax l-Amerikani jgħidu li nżlu fuq il-qamar. Okay, mela. U mbagħad kelli x-xorti li jiena trabbejt ħadding li jiena mosti imma meta kelli 8 snin il-bira ktibt fuqha fuq il-Facebook għax il-bira ħalaqna 62 sena meta emigrajna mill-Mosta għal ħaddingli. Jiena trabbejt ħaddingli u kien hemm 3 minn nies minn ħaddingli illi raw kellhom fiduċja kbira fija, wieħed minnhom Dun Pawl Karwana llum mejjed illi kien qassis għalija filosofiku ħsieb progressiv għalija insomma u blajnuna ta' dawn in-nies sentejn wara bdejt l-università. Okay? Jiġifieri u jiena mbagħad kelli x-xorti insiefer meta kelli 15-il sena, missieri ħadni Londra, kellu xi ħbieb, għadt Londra mort l-Iskozja u xinġejt lura kbejt għal xi 6 xhur, għax bdejt nara d-differenzi. Ma mhux ċħadt il-Malta, imma bdejt nara il-ftuħ li Malta, il-provinċjaliżmu u l-konservatizmu Malti, eċċetera. U mbagħad meta jiena mort l-università, okay, kienet esperjenza sabiħa, għalija kienet esperjenza sabiħa, itallimt minn diversi professuri, jiġifieri mhux se niddejjaq ngħid, 2 minnhom wieħed minnhom Father Peter Saracino Nglot, u illi fil-fema tiegħi huwa ħafna aktar Xellugi mill-kostruzzjoni popolari u kien hemm ieħor illi lili influenzani ħafna id-drammaturgu Giuseppe Diacono. Jiġifieri aktar mill-professur Aquilina, Giuseppe Diacono għalija kien vera lettur analitiku kritiku tajjeb. Imma mbagħad għamilta f'moħħi li jiena rrid għandi bżonn nitlaq. U l-unika mod tinsiex dina mhux Malta tal-ju llum iż-żgħażagħ ma jafux jew jinsew illi jiena biex pereżempju konna nsifru biex immorru l-Italja jew Franza fis-sebgħinijiet fl-ewwel bidu tas-sebgħinijiet trid tiġġib il-viża minn 3 xhur qabel hu. Jiġifieri jekk inti ħadd tmur l-Iżvizzera, Franza u l-Italja trid tiġġib 3 viżi, okay? Mela, ma tistax taqbad u tmur l-Ewropa kif tmur illum hu. Allura jiena mbagħad kont nagħlem il-Malti Savio College u indagajt u sibt illi nista' napplika għall-borża ta' studju tal-Commonwealth. X'jien għamilt ir-riċerka tiegħi indunajt illi kull min rebaħ il-Commonwealth Scholarship għall-Ingilterra fejn jiena xtaqt immur kienu kollha jew tobba jew avukati, jiena la kont tabib u laqqas avukat, kont gradwat fil-filosofija u fil-letteratura, allura m'għandix ċans. Allura applikajt għal-Kanada u ġibta żewġ, daqshekk. Sawa jiġifieri u mbagħad tlaqt għal-Kanada. U hemmhekk mort tistudja hemmhekk fejn speċjalizzajt fl-edukazzjoni u x'hekk. Mort nistudja McGill, le, jiena mort biex nagħmel masters fil-psikoloġija soċjali, social psychology. Okay. Għax jiena kont speċjalizzajt fil-filosofija tal-lingwa, hawnhekk l-influenza ta' Father Peter Saracino Nglot. U fl-aħħar sena bħala undergraduate, jiġifieri fl-1975, Malta kien hemm konferenza internazzjonali fuq il-multilingwaliżmu, mhux il-bilingwaliżmu biss, fuq il-multilingwaliżmu, u intqajt mal-professur Kanadiż dak iż-żmien kien progressiv u magħruf ħafna fuq il-multilingwaliżmu, l-ewwel wieħed Kanadiż
illi għamel riċerka fuq tfal illi ġew edukati mill-bidu sal-aħħar bilingwament, u mbagħad ħarġet ftit wara il-policy tal-bilingwaliżmu fl-iskejjer il-Kanada, u dana kien Wallace Lambert, il-famuż Wallace Lambert, u aċċettani biex immur naħdem miegħu. Imma billi jiena ma kellix undergraduate degree fil-psikoloġija, u jiena li l-psikoloġija hija kolonjali, hija disċiplina kolonjali aktar mill-filosofija, all right? Ma ċċettawniex biex inkun fil-psikoloġija, u għalli tibżax, għalli applika l-filosofija, għalli għax jaċċettawk, għalli mbagħad taħdem miegħi. U hekk għamilt, u l-ewwel sena sart klassijiet miegħu u ma' lingwisti oħrajn. Imma xorta waħda meta jiena mort biex naqleb il-Dipartiment tal-Psikoloġija McGill ma ċċettawniex. U mbagħad qed ħanejda fuck it, mela allura nibqa' fil-filosofija. U bqajt fil-filosofija. U ktibt teżi fuq il-kunċett tal-immaġinazzjoni fil-kitba ta' Abu Ali Ibn Sina, dak illi fil-punent insibuh bħala Avicenna. U allura għamilt sena intensiva kull jum barra s-sibtu l-ħadd nitgħallem l-arbi medjevali. Okay? Mbagħad wara aċċettawni biex nagħmel id-dottorat McGill stess, tawni borza ta' studju ieħor, kont semmur Fordham nix nikteb teżi fuq il-filosofija qarbija ma' skolar arbi tajjeb ħafna, imma xi mort New York ma ġobniex l-affarijiet u bqajt McGill u ktibt teżi fuq it-teorija etika, imma użajt l-edukazzjoni bħala case study. U dik imbagħad waqt li jiena kont qed nikteb it-teżi tad-dottorat fil-filosofija, impjegawni l-Fakultà tal-Edukazzjoni. U mbagħad bdejt il-karriera nagħlem fil-Fakultà tal-Edukazzjoni. Fimtek. U hemmhekk fejn imbagħad inti l-aħħar rwol tiegħek kien professur tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Toronto, u xejn. So, għallimt McGill għal 3 snin, u mbagħad mort Dalhousie nagħmel postdoc, u mbagħad Mount St. Vincent University li kienet għada Università żgħira ma' progressiva imwaqfa mis-sorjiet ta' St. Joseph ta' Boston, dawn fl-1860 waqfu Università il-Kanada, Halifax, blan biex jiddefendu id-drittijiet edukattivi tan-nisa. Jiġifieri dawn ara x'viżjoni kellhom hu. U hemmhekk għamilt 13 sena, u mbagħad 23 sena Toronto. Imma issa li rrid insaqsi kien huwa, ġifieri inti ċar b'mod ċar hawnhekk sibt id-dar biex ngħidu hekk intellettwali tiegħek u politika jew sibt almenu xi rokna fid-dinja fejn ħassejtek tista' teżisti u tgħix iktar mill-oppressjoni u l-konservatiżmu li kellha darek f'Malta sewwa. Ġifieri inti rokna għal xi żmien iva aktar ma għext il-Kanada aktar bdejt nara l-ipokresija tal-liberaliżmu Kanadiż. Okay, all right, tajjeb. Mela u di li rrid insaqsi kien hija li minkejja ġifieri all right, ma kontx għadni ġejja hemmhekk biżna daqsxejn ukoll, ġifieri eventwalment rajt l-ipokrisija tas-soċjetà li kont qed tgħix fiha. Però inti fl-istess żmien jew ma nafx hux wara ġiddi għandek ħafna it-tema tal-bagalja, tal-luggage, tal-baggage ukoll. Isek inti għandek il-bagalja lesta biex timxi. Ġifieri forsi huwa fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-esperjenza li meta tara li s-set li jgħid x'imkien fejn ħsibt li se jkun aħjar jew se jkun iżjed qrib ir-ruħ tiegħek, ir-ruħ intellettwali tiegħek, hemmhekk xorta tiżżomm il-bagalja lesta x'taf se jkollok titlaq le. Tista' tgħidilna ftit dwarha di għax inti għandek poeżija u għandek ktieb le luggage fejn titkellem fuq it-tluq. Għajdilna ftit dwarha. Ara, l-aħfillu missieri kellu ċertu insights fuqi, issa dejjem kien jgħidli inti m'għandekx kwiet f'sormok u naħseb li għandu raġun. Jiġifieri dik tindika li jiena kienet min natura tiegħi. Issa jiena ta' 8 snin morna mill-Mosta l-Ħaddingli, eccetera. Mbagħad minn Ħaddingli għal Montreal, minn Montreal għal Halifax, minn Halifax għal Toronto, u x-xogħol tiegħi akademiku ħadni
f'ħafna postijiet, include il-Vant Nofsani u l-Maghreb, eccetera, eccetera. Okay? Jiena m'għandix kwiet, jiġifieri jiena issa konċettwalment, filosofikament, jiġifieri dina tista' tiġi dibattuta ħafna, jiena ma nemminx fil-kunċett ta' ċittadinanza liberali. Okay? Jiġifieri ktibt fuqha, allura din il-biċċa ta' frontieri, borders illi jaħkmu n-nies u l-frontieri liberali. Il-frontieri ħolquhom il-liberali koloniali, okay? Kolonialisti, il-kolonialisti, all right? Jiġifieri dawn il-frontieri jiena dejjem minn innifsi isni rrid nifqaħħom. Okay. U bdejt bil-dawn il-frontieri ġo Malta stess, u minn iħħad dingli tmur l-università, tintaqa' ma' dawn in-nies xellugi u tibda tisma' ħafna affarijiet u ċuċati, insomma, okay? Jiġifieri iva, dik hija mill-ewwel xogħlijiet tiegħek jismu bejn żewġ dinijiet, jiġifieri mod mill-iktar ovvju bejn Malta u l-Kanada, imma mill-qed tgħid li inti isek meta tgħid inti m'għandekx kwiet, naħseb iktar li tgħid biha m'għandekx appartenenza, le? Ma tħossok tappartieni għall-ebda waħda minn daw iż-żewġ dinijiet, qed nifhmek sew? Għal żmien twil hekk ħassejtni, għal żmien twil hekk ħassejtni. Issa, Montreal kienu żminijiet vera sbieħ, żminijiet romantiċi, student tal-masters, tad-dottorat, intaqa' ma' professuri ġodda, studenti ġodda, ta' fin, hemm ċertu romantiċiżmu u il-ħażin ma tibdix taraħ. Okay? Ma kienu żminijiet. Halifax kien mod ieħor, Halifax kull ma kien hemm 5 familji Maltin. Mbagħad bdejt inħoss in-nuqqas ta' Malta u f'ġieħ il-Marellu. U dħalt f'depressjoni enormi. U mbagħad mort Toronto. Toronto kienet differenti. Toronto mill-Knisja tal-Maltin, il-Għaqdiet tal-Maltin, kien hemm il-Gazzetta l-Aħbar li jiena kelli il-paġna tiegħek kull ġimgħatej kont nikteb il-paġna fintu l-professur din għalija paradossali. Erġajt ħassejtni Malti. Imma minn fejn ġie dal-bżonn, inti li ħassejt li kellek titlaq minn Malta, għaliex waqgħet f'depressjoni li ma kellekx biżejjed minn Malta? Għax wasalt f'dik l-istat ta' esperjenza ta' emigrant illi jiena mort b'dan il-mitoloġiji tal-liberalizmu tal-punent illi inti temigra tmur il-Kanada, tmur l-Amerika u hemmhekk ħassib id-dinja ideali. Bullshit. Okay? Imma jiena waqgħet priġunier tar-riproduzzjoni ta' dak it-tip ta' liberalizmu. Meta jiena wara 20 sena bdejt nara dawn il-kontradizzjonijiet enormi, nagħmel x'nagħmel, nagħllem il-critical pedagogy, nagħllem il-femminizmu u xorta waħda qed inħabbat wiċċi mal-ħajt fl-universitajiet Kanadiżi. Madonna, x'ma taqbdekx depressjoni, bil-fors. Bħal John, għal xiex qed tgħid b'mod iktar speċifiku. Tina eżempji. Per eżempju, anke xċertu qari tuża, kont niġi akkużat mhux l-ewwel darba illi jiena fanatiku xellugi. Ejja, fanatiku xellugi għax naqraw il-Paulo Freire u naqraw il-Fanon u naqraw u ejja f'ġieħ il-Marel. Fanatiku, intkom il-xellugi moħħkom biss biex tindottrinaw l-istudenti. Ejja, tajjeb. Jiġifieri aħna il-professuri xellugin, l-istudenti konna nagħlmuhom kollox. Il-qafas tal-pożittivizmu, il-qafas tal-liberalizmu, il-qafas tal-konstruttivizmu. Mbagħad nibdew bil-kritika tal-Frankfurt School, critical pedagogy, femminizmu, post-structuralismu, u għax qed nagħlmuhom dawk l-affarijiet, aħna nindottrinaw. Huma jifqu sal-liberalizmu u ma jindottrinawx. Ġifieri dik kienet kritika li qed issirlek mill-akkademja u fl-università ġifieri. Anke l-Università ta' Toronto li hija l-aktar waħda rinomata għal Kanada u number 17 fid-dinja, ma daw l-affarijiet sibthom ukoll.
Sibtom ukoll. U jidher li llum ikkulmina da kollu ikkulmina anka f'kultura ta' kanċellazzjoni tremenda, ġifieri universitajiet illum qegħdin iwaqfu professuri li huma kontra pereżempju l-assalt fuq Gaza bħalissa qed nirrekordjaw fil-bidu ta' frar ħanejdlek storja fuq l-Università ta' Toronto. Dena verità. Jiġifieri jiena meta mort Toronto, mhux se noqgħod nibża, meta mort għall-interview, qedtilhom eżattament x'naħseb u xorta impjegawni. Hemmhekk nollilhom il-kappell, okay? Jiena dak iż-żmien id-dekan kien il-magħruf Michael Fallon, guru enormi, u jiena ikkritikajt il-kitba tiegħu. Imma Michael kien raġel, għalli jien naf li kritikajtni, ma jimpurtax, jekk inti tint mażul, jiena ħan iddefendik u ddefendini. Hemmhekk kien raġel, assolutament, jiġifieri ta' jiena kif inhi ngħidha. Imma meta bdejt Toronto, kelli diversi kollegi minn fakultajiet oħrajn u anke minn universitajiet oħrajn f'Toronto u qrib Toronto li huma lut u pro-Palestinjani. Right? Pro-Palestinjani. U dawn rridu jiltaqgħu darba kull 3 ġimgħat jew darba fix-xahar. U l-Università ta' Toronto ma kienx ittihom kamra fejn jiltaqgħu. U jien sirt naf biha, sirt parti minn dal-grupp. Okay? Sirt parti minn dal-grupp. Il-presidenta ta' dal-grupp kienet political scientist minn Queen's University, aktar konservattiva minn Toronto. Imma kienu jiġu Toronto, għedtilhom ħan irranġalkom jien. Lelu ma jridux l-għedtilhom issa nirranġalkom jien, u bis-sovverżjoni tiegħi. Aħna fid-dipartiment fejn kont nagħlem kellna seminar room illi konna nibbukjawha. U jiena ibbukjajta għal sena sħiħa bid-dati kollha, u mhux se noqgħod nikteb il-group lut pro-Palestinjani, le, għedtilhom research meeting Portelli Group, daqshekk. Fuck it, sovverżjoni, mela. Mela jekk inti jiġu in-Nazi u qed taħbi familja lodija ħa tgħidilhom jien qed naħbiha, ma tgħidilhomx, mhux hekk. U għamilnek u konna nintaqgħu. U mbagħad bil-moħħbi organizzajna konferenza enormi UFT fuq iċ-ċensura fil-universitajiet Kanadiżi, mhux hekk. Imma li qed ngħidu ġifieri llum ġejna għadna anzi hija kulminat din il-kultura ta' ċensura u anzi lil mill-ċensura kanċellazzjoni totali ta' awturi li m'għadhomx. Però li ma jħalluhomx jeżistu fil-verità bħal Adanija Xibli li ġiet ikkanċellata mill-Frankfurt Book Fair fost l-oħrajn. Però inti għandek poeżija, John, jien nixtieq l-aħħar kaċċewhom. Jien lex nixtieq nagħmlu daqsxejn anke referenza għal kitbiet tiegħek inti f'waħda mill-poeżiji tiegħek fil-ktieb Imkien għal Ken għandek poeżija jien ngħix fejn tikteb maħrub jien ngħix f'pajjiż mifrux. Misruq jien ngħix f'pajjiż kważi bla tmiem, jien ngħix f'pajjiż li jgħix fuq ħalq il-ħluq. U mbagħad talaqa del-poeżija jitbiel il-wela qartab tal-ħarifa, jittajjer bla tanniq mar-riħ li jonfoħ, u miegħu nitbil jien bla ħajra kompliċi. Din x'inhi l-kompliċità li qed titkellem dwarha? Dina mill-ktieb Dar-riħ Malizzjuż. Dar-riħ Malizzjuż, skużani. Okay, Dar-riħ Malizzjuż. X'inhi l-kompliċità li qed titkellem dwarha hawnhekk? Inti qed issililek innifsek kompliċi għax inti sovversiv qed tgħid inti stess. Żgur, mela. Issa għalkemm jiena kritiku ta' dawn l-affarijiet u għalkemm jiena konxju ta' dawn l-affarijiet, jiena meqjus abjad. Issa ħalli għandi l-aċċent u hija forsi il-ġilda oliv bħal tal-Palestinjani u insomma ta' fint. Imma jien fil-Kanada bħala professur u high middle class meqjus abjad. Li tkun abjad ma jfissirx biss il-ġilda, okay? Privileġġ. Privileġġ. Mela jien biex inkun sinċir ma nistax ninnega dan il-privileġġ. Issa ovvjament jiena
nipprova kemm jista' jkun sinċerament li dal-privileġġ nużah b'modi għat-twemmin tiegħi li taf x'inhu. Imma ma jfissirx li jirnexxieli dejjem, ma jfissirx illi jien ma nodorx, jien mhux bniedem ukoll, qed tifhem. U anke l-kostruzzjoni tiegħi bħala professur l-Università ta' Toronto, dikka fiha nnifisha hija kompliċi ju, mhux se niddejjaq ngħid. Mhux se niddejjaq ngħid. Jiġifieri parti mis-sistema li qed tipperpetwa l-inġustizzja, l-inugwaljanzi u l-kolonjaliżmu. Minkejja illi jiena dejjem użajt dak li jinktibt fuqu ngħidilhom l-etika tas-sovverżjoni fix-xogħol tiegħi, anke meta jiena għal 7 snin kont amministratur. Tax kemm kelli stejjer konflitti mad-dekani u mal-provost għax jiena kont sovverżiv x'itnejjek, imma jiena ħdimt skont dak it-twemmin tiegħi. Daqshekk. Imma da paradoss ieħor li qed toħroġ hawn John, jiġifieri inti kont fis-sistema qed titkellem u tippridka kontra s-sistema, però qed tgħin is-sistema tibqa' teżisti le tru x-xogħol tiegħek stess. F'xi sens iva, ekku, f'xi sens iva. Issa dan huwa punt importanti ħafna. Issa ir-realtà eżistenzjali u jiena eżistenzjalista nisrani, okay? Influenzat minn Guterres, influenzat minn il-Qaddis Romero, etc. Jiena minn dik it-tradizzjoni issa. Mela, jiena kelli familja, għandi familja. Kif x'ħanejx? I mean, all right, jekk jiena nirreżenja minn professur, x'il-madanna x'ħan nagħmel? Jien kull ma naf nagħllem kont. Qed tifhem? Okay, mur nagħllem fl-iskejjel, mhux l-istess ħaġa. L-istess riproduzzjoni. Fil-verità, ġifieri John, ma tistax taħrab minn din is-sistema, ma tistax taħrab minnha. Issa kien hemm nies illi ppruvaw jaħarbu, jiġifieri nista' ntik żewġ eżempji ċari. Pereżempju, wieħed minnhom huwa Ivan Illich. Okay? Ivan Illich, ma nafx tafux. Kien Awstrijak. Soċjologu tal-edukazzjoni. Soċjologu kien assis li żar Monsinjur fil-Knisja Kattolika, eċetera, eċetera, eċetera. Imma Ivan Illich ma kellux familja sabejna fin kien waħdu u waqqaf l-Istitut Kulturali Internazzjonali f'Kwarnevaka. U dak kien jgħix hemm u kien jgħix bil-filosofija tad-deschooling. Imma seta jaffordja, jien ma stajtx. Li kiteb fil-fattu u kiteb Deschooling Society. Eżattament. Li naħu l-iskola mis-soċjetà. Naħu kiteb ħafna affarijiet oħrajn fuq il-mediċina, fuq in-natura, eccetera. Mela, l-aktar ktieb għalija importanti huwa il-ktieb fuq conviviality, jiġifieri convivere, with living. Issa l-istituzzjonijiet ma jħalluniex inkunu convivere, okay? Mela, all right, tools for conviviality, dak il-ktieb. Dak kont nużah jien fin-1981 użajtu bħala textbook, immaġina McGill, imma insomma, all right. Mela, u jiena ħdimt ma' Noam Chomsky, by the way, ukoll fin-1978 għamil ċar naħdem Boston l-MIT ma' Chomsky u dak kien influenza kbir oħra fuqi, imma okay. Imma nerġgħu mbagħad eżempju. Kif għajdenna fuq għadi, kif kienet l-esperjenza tiegħek taħdem ma' Chomsky? Imma barra Ivan Illich hemm ukoll pereżempju Bell Hooks. Bell Hooks kienet professura Alla jaħfrilha, imma Bell Hooks u ddejqet mis-sistema l-istess raġunijiet li ġejt fihom. Bell Hooks kienet magħrufa biżżejjed illi seta' tikteb tbieħ il-kotba u ħarġet mis-sistema. Jien ma stajx nagħmel hekk. Chomsky jiena fit-tieni sena l-ewwel sena li kont McGill, 77-78, fit-tieni semestru ħadd klassi ta' 13 il-ġimgħa, jiġifieri 39 siegħa ma' professur Harry Bracken, Kartizjan magħruf, ħabib enormi ta' Noam Chomsky, illum Bracken mejjed, u kien għamel kors ġdid fuq il-kitbiet kollha ta' Noam Chomsky. U jiena minn Jannar
sa April 1978 bħala student tal-ewwel sena ħadd dan il-kors 39 sija u letteralment rajna kollox li kien kiteb Chomsky sa Jannar tan-1978, inkluż essays li kienu għadhom it-tajpjati bit-typewriter għax dak iż-żmien ma kenniex computer. All right? Meta spiċċajna dan il-kors, Harry Bracken, il-listra fl-aħħar klassi għal nisma' Noam Chomsky min irid imur jaħdem miegħu xahar jista' jmur il-Madonna tal-ħniena. Mela tlieta minna morna u tlaqna fl-ewwel ta' Mejju u l-ewwel ta' Mejju għamlet major snowstorm Montreal. Insomma qed ngħid u morna u għamilna xahar. Kif kienet l-esperjenza tiegħek ma' Chomsky dak li rid nisma' John. Dik kif kienet job shadowing ma' xahar ma' Noam Chomsky MIT. Bniedem li daqsu qatt ma rajt, li daqsu qatt ma rajt, qalbu tad-deb, għalkemm konna studenti tal-masters ittrattana isna l-ikbar kollegi tiegħu li kien isu jafna ma nafx kemm, sewwa, u kien jaqsam magħna il-preparazzjoni tal-klassijiet, u mbagħad immorru l-klassijiet, u mbagħad wara d-debriefing tal-klassi jikkritika lilu nnifsu, stajt għamilt hekk, laqqana mal-mara tiegħu lil mietet li kienet psikoloġista Harvard, u ħafna stejjer insomma ma' Noam Chomsky jiġifieri. U kont iddiskuti miegħu dak anke kotba li ġew wara fuq l-establishment, il-media, il-media u l-kapitaliżmu u l-politika. Diġà kien ħareġ il-kotba American Powers and the New Mandarins, diġà kien ħareġ iddiskutejnieh. The Role of Intellectuals, iddiskutejnieh. U kienet jgħallem dak iż-żmien MIT żewġ units jew courses kif ngħidulhom hemm. Kors fuq il-lingwistika. Lingwistika kartezjana, universal grammar, etc. Strutturalizmu, that's Bosca's tradition. Imma mbagħad kienet jgħallem kors ieħor ma' professur ieħor li ma nafx jismu mill-Awstrija li kien jgħallem il-political science. U mbagħad beda jgħallem dan il-kors fuq il-politika, political science u lingwistika, etc. U hemmhekk beda jiżviluppa diġà kien kiteb fuq il-kolonjaliżmu Amerikan, imma mbagħad adatta dak il-ħsieb għal kwistjonijiet tal-lingwa u l-lingwa mhux biss il-kelma miktuba imma lingwa bħala way of life. U mbagħad hemmhekk bdew id-diskorsi favur il-Palestina, etc. John, jien ma ħdimx ma' Chomsky, iltqajt miegħu darba of all places f'Gaza City, meta kien ġi jidhirli fl-2000 u 12 jew 13 jew 11. Kienu ta' honoris causa fl-Islamic University li llum m'għadix teżisti, spiċċat di saret trapp aħna u nitkellmu għadu għaddej il-ġenoċidju ta' Gaza. Li jġibni għal di torbot sabiħ immens l-intellettwali, l-artisti u l-politika u dak li għaddej minnu bħalissa. Inti qed tikteb ħafna dwar Gaza u l-Palestina dan l-aħħar anka fuq il-medja soċjali. Li ħafna nikteb fuq il-Palestina. Ilek ukoll ħafna tikteb għax anka inti żort il-Palestina u għex tal xi żmien żgħir hemmhekk. Jiġifieri x'inhi r-responsabilità tal-awtur f'sitwazzjoni bħal din li qed tiżviluppa bħalissa fil-Palestina? Jiena nemmen illi bħala awturi għandna responsabilità politika kbira. U meta tgħid politika ma jfissirx party politics, imma infisser fil-ħsieb klassiku jiġifieri il-relazzjonijiet ta' poter bejn il-bnedmi. Issa r-relazzjoni ta' poter jista' jkun wieħed oppressiv, jista' jkun wieħed illi joħloq aktar ħelsien u jillibera. Okay? Jiena nemmen illi ma nistgħux bħala kittieba mingħajr ma neħdux każ tal-relazzjonijiet politiċi kif jiena spjegajthom. Ma jfissirx illi l-kittieba ma jistgħux jiktbu fuq affarijiet oħrajn. Jistgħu jiktbu fuq il-qamar iva jew fuq l-istilel. U kultant forsi jien ukoll nikteb, imma ma nistgħux ninsew illi jekk wieħed ma jiktibx fuq ir-relazzjonijiet politiċi
kif qed ngħidhom jien għandhom id-dritt. Imma dik hija għażla politika fiha nnifisha, mhux jgħidu li jiena apolitical, le, mhumiex apolitical, they are very political, għax għażlu politikament li ma jiktbux fuq l-inġustizzji. Jiġifieri għax huma jgħidu aħna neutrali ma nikbux, no, m'intix neutrali, inti għamilt deċiżjoni konxja li ma tiktibx fuq l-inġustizzji u dik hija politika li jien ma naqbilx magħha. ċar? Ekku. U din hija il-Palestina għaliex għandha għax hemm il-ġustizzji qed iseħħu f'kull rokna tad-dinja. Hemm is-Sudan, Darfur, atroċitajiet kbar, il-Musulmani fiċ-Ċina. Yes. Jiġifieri jiena ma nistax nifoka fuq kollox, imma jiena iffukajt ħafna fuq il-Maghreb u l-Lvant Nofsani. U kif qed tara fuq l-inġustizzji li jiena rajt fil-Kanada. Jew l-inġustizzji li rajt Malta wkoll. Jiġifieri sewwa dawn ktibt fuqhom kollha. Jiena kelli l-privileġġ illi 10 snin ilu tawn il-permess University of Toronto inwaqqaf unit ġdid ta' 36 siegħa normali jiġifieri għall-masters u għad-dottorat jismu Narratives of Migration and Exile. U dan għalla volja rtirat għadni nagħmlu darba fis-sena. Issa, dan il-kors naqraw biss letteratura, affarijiet akademiċi xejn. Naqraw romanzi ta' Harben Jalloun, Lajla Ranami, Darwish, Suher Hamad, Mahfuz, eccetera. Okay? Kittieba Ċiniżi, kittieba Afrikani, kollha fuq l-eżilju u l-immigrazzjoni. Ovvjament, intihom letteratura enormi fuq secondary readings u l-istudenti jażlu huma kif iridu. Imma the only requirement huwa biss li naqraw letteratura. Dik fiha nnifisha hija statement politika oħra. Issa, nistgħu niġu għal Palestina, għajdli. Le, għaliex tħossok daqshekk marbut mal-Palestina, x'inhu li jorbtok m'hemmhekk? Ara, jiena meta kont undergraduate Malta kienu ġew salt studenti mill-Libja u Palestinjani. Okay? U kienu konna ħafna diskussjonijiet magħhom. Diskussjonijiet miftuħin, right? U dak iż-żmien bħala undergraduate fil-konverzazzjonijiet nieħdu l-kafe fis-student union, eccetera, l-student population kienet kważi 2000. Okay? Ġifieri kon niżgħar u kien hemm aktar lok li nintaqgħu gruppi u niddiskutu b'mod informali. U kien hemm żewġ diskussjonijiet kbar għaddejjin mal-istudenti. Waħda kienet tistax tkun kattoliku u marxista. Dika waħda. U l-oħra tistax tkun nisrani u mużulman fl-istess ħin. U dawn id-diskussjonijiet ma' dawn l-istudenti Palestinjani u Libjani ma l-aktar qatt ma ninsihom, jiġifieri minn hemmhekk bdejna u mbagħad kelli min imexxini bħal Father Peter Saracino Onglot illi alla volja kien qassis, ġenna naqraw u nistudjaw il-Marx u il-Freud fuq is-sesswalità u l-filosofija arbija, u dawn huma affarijiet li jidħlu ġo moħħok u jinfluwenzawk trid u ma tridx. Inti xi ħaġa li nara wkoll pjuttost anke f'kitbiet oħrajn li meta tambjenta fil-Kanada pereżempju, ma tantx tagħti deskrizzjonijiet tal-post u din narawha anke fil-poeżiji tiegħek u f'kitbiet oħra. Isu l-post mhuwiex importanti minkejja pereżempju l-partikolarità tal-kefrija tat-temp, le temp kiefer, it-temp mhux bħal Malta. Ma nafx l-irwejjaħ il-mod tal-għejxin. Għaliex għalik ishom dawn dettalji li mhumiex importanti tal-post? Hemm poeżiji fejn il-borra u s-silġ jidħlu fil-metafori, imma mhux daqs kemm hemm referenzi għal baħar u l-metafora tal-baħar fil-poeżiji miktubin dwar Malta. Dak huwa minnu. Meta ġejt tal-esperjenza Kanadiża, iffukajt l-aktar fuq l-esperjenza tal-emigrant
u fuq l-esperjenza tal-inġustizzi li jiena rajt fil-Kanada, bħal per eżempju il-poezija fuq Quebec City, il-poeziji fuq l-indiġeni, etc. Fejn, Iva, kif qed int ma tħallx fid-dettall fuq id-deskrizzjonijiet tal-post. Għalkemm hemm poeżiji oħrajn, per eżempju Lag Ontario. Imma għalkemm qed nitkellem fuq Lag Ontario, hemm wieħed Malti jikol il-pastizzi, hemm imma dak huma affarijiet daħħalthom hekk apposta, mhux hekk. John, ħajkonna nibdew nikkonkludu, però inti issa qed qatta ħafna iżjed ħin Malta, x'ġabek lura Malta, x'qed iżommok hemm? Well, jena irtirajt mill-Akkademja kważi 3 snin ilu, ma ridunix nirtira. Jena il-Kanada tkun assistant, associate, jew full professor bħali ma tirtira qatt jekk trid. Għandi kollegi ta' 78 sena ma jridux jirtiraw. Jien ma nemmenx hekk. Meta lħaqt ċertu età 66 ħassejt illi qed nibda nkun għajjien, hemm bżonn moralment, psikoloġikament, ideoloġikament nagħmel spazju għal kollegi oħrajn żgħar. Okay? Jiena aċċettajt li nibqa' nagħlem unit wieħed, aċċettajt li nibqa' nissupervizja l-istudenti tad-dottorat, sissa issupervizjajt għal completion 39 student għad-dottorat. Fadal li 2 oħra. Jiġifieri, u fejn nista' ngħin nibqa' ngħin il-kollegi żgħar l-oħrajn iċempluli nkellimhom, etc. Jiġifieri, meta lħaq dak il-livell jiena ġejt għall-konklużjoni li għalija f'dan l-istadju li qiegħed fih bħalissa wkoll mhux se niddejjaq ngħid qed niġġieled b'kuraġġ fidi u tama bil-kanser. Jiena naħseb illi Malta għalija at this stage huwa aħjar milli il-Kanada. Imma sintendi jiena ħanibqa' bniedem maqsum għax jien għandi l-familja t-tfal il-Kanada, ma nistax ninsa tfal allura nibqa' immur u niġi lakemm ikolli s-saħħa nibqa' nagħmel hekk. Il-vantaġġ ieħor ta' Malta huwa għandi l-ħbieb, kittieba oħrajn, ħbieb minn Żożiti, minn Ħaddingli, minn Mosta wkoll, u it-temp għalija x-xitwa ta' Malta mija xejn ħlief ir-rebbija ta' Toronto, jiġifieri, taf int. U barra minn hekk 3 sigħat immur il-Palestina, satejn immur Kajro, siegħa immur it-Tunisija, siegħa immur Ruma, satejn immur Pariġi u ejja f'ġieħ il-Marellu. Xirrid aktar qabel. Ġifieri inti bqajt bil-bagalja lesta biex toħroġ mill-bib u xek. Dejjem. Taqralna poeżija? Iva, naqralkom il-poeżija u ħanaqra l-poeżija forsi daqsxejn kontroversjali jisimha In-nanniet tagħkom. Dena mill-ktieb Imkien Arken. Mela, In-nanniet tagħkom. Le, n-nanniet tagħkom ma mitux fil-kmamar tal-gass ta' Auschwitz. In-nanniet tagħkom mietu fl-ewwel nakba fl-intifada. In-nanniet tagħkom mietu bil-bullets ġo sidrhom waqt li kienu jbiegħu in-nanieħ f'bieb għall-Quds bi kwietom. In-nanniet tagħkom mietu bid-daqqiet tas-soldati waqt li kienu jonsbu fil-ġonna bi kwietom. In-nanniet tagħkom mietu marqa fid-dranaġġ waqt li kienu jaqtu u jiġbru żebbuġ farthom bi kwietom. In-nanniet tagħkom mietu bl-absa tal-qalb meta ġabulhom it-tfal tagħhom imbiċċra ġo borża tal-plastik bi kwietom. Le, in-nanniet tagħkom ma mitux iggassjati, mietu biss bi kwietom. Qawwija di John, grazzi ħafna tal-li qrajt. Grazzi Karl, grazzi ta' kollox u jekk trid xi darba anke mhux formalment inkomplu l-konverzazzjoni bil-qalb kollha. Jien ħadd pjaċir, nirringrazzjak u nirringrazzja lil Semmija dawn x'tgħidulhom. Semmija? Assolutament inkomplu l-konverzazzjoni, John, nittama niltaqgħu malajr fil-qrib għandi ħsieb li niġi lejn nofs dis-sena wkoll niġi nżur Malta nittama li nkun nista' narak hemmhekk. Awguri Karl.
Grazzi John, u grazzi għawek wasanna fit-tmiem ta' episodju ieħor ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta. Bħal dejjem Klera Zoppardi tejni bir-riċerka u għanitni għal din il-poddata. Grazzi l-istemmija tagħna, komplu seguna nhar ta' tlieta b'episodju ġdid ta' Antenni Suspettużi poddati mal-awtorità żmienna. Iltaqgħu il-ġimgħa